Kont taf li l-istorja ta' Nimrod tista' tiżvela sigriti sorprendenti dwar is-soċjetà tagħna. F'din il-vjaġġ affaxxinanti ser nesploraw kont tal-Bibbja li jmur lil in mill-arroganza sempliċi tal-bniedem u tmiss mistoqsijiet profondi li għadhom jirsonaw fil-jiem tagħna. Ipprepara ruħek għal rivelazzjoni li tista' tibdel il-veduta tiegħek tad-dinja waqt li niskopru l-misteri moħbija fil-kliem antik tal-Bibbja. L-istorja tagħna tibda b'din il-figura leġendarja msemmija fil-kotba ta' Ġenesi u Kroniki. Imwieled f'dinja maħluqa mill-ġdid wara d-dilluvju kbir, Nimrod ħareġ bħala mexxej qawwi u karismatiku. Immaġina raġel ta' statura impressjonanti, preżenza li kienet tikmanda rispett u ammirazzjoni. Xi studjużi anke jispekulaw li seta' kien ġgant li jispjega l-ħafna leġendi li qamu madwaru. Nimrod kien in-neputi kbir ta' Noħ, dixxendent ta' Kux ibn Kam. Din il-linja ta' demm hija sinifikanti għax Kam kien it-tifel li nosaħan lil wara l-inċident tal-Inebriju fl-għalqa tad-Dwili. Ġenesi kapitlu 10 versi 8 sa 12 jagħtina ħarsa affaxxinanti ta' dan ir-raġel, Kux wellet lil Nimrod li sar l-ewwel raġel qawwi fid-dinja. U kien kaċċatur qalil quddiem il-mulej, għalhekk kien bħal Nimrod kaċċatur qalil quddiem il-mulej. Din id-deskrizzjoni hija intriganti għaliex il-frażi quddiem il-mulej tista' tiġi interpretata b'żewġ modi. Xi studjużi jargumentaw li dan jimplika l-approvazzjoni ta' Alla, waqt li oħrajn, meta jqisu l-azzjonijiet sussegwenti ta' Nimrod, jaraw dan bħala att ta' sfida miftuħa kontra Alla. Il-Bibbja tkompli tiddeskrivi l-fatti ta' Nimrod, il-bidu tar-renju tiegħu kien Babel, Erek, Akkad u Kalneħ, fl-art ta' Sinar. Min dik l-art ħareġ lejn l-Assirja u bena Nineveh, Rehobotir, Kalaħ u Resen bejn Nineveh u Kalaħ, din hija l-belt kbira. Din il-passaġġ tiżvela li Nimrod mhux biss kien kaċċatur qabli, iżda wkoll bennejta bliet u espansjonist. U kien il-fundatur ta' xi wħud mill-bliet l-aktar importanti tal-Antikità, inkluż Babel, li aktar tard saret Babilonja, u Nineveh, li kienet isir il-kapitali tal-Imperu Assirjan. Din l-espansjoni territorjali u l-bini ta' stati bliet jimmarkaw il-bidu tal-ewwel imperi tal-istorja umana wara d-dilluvju, li juru l-ambizzjoni u l-poter ta' Nimrod. Tradizzjonijiet ludija u Iżlamiċi li ġew wara espandew aktar il-leġenda ta' Nimrod, jirrappreżentawh bħala tiran li jopponi b'mod attiv lil Alla, saħansitra jisfidaw lil Abraham. Għalkemm dawn it-tradizzjonijiet mhumiex parti mit-test Bibliku, huma jirriflettu r-reputazzjoni li Nimrod kellu bħala simbolu ta' ribelljoni umana kontra l-awtorità divina. L-isem Nimrod fih innifsu diġà jirrakkonta storja. Ifisser tejja nirribellaw, għajta ta' gwerra kontra l-awtorità divina. Taħt il-gvern tiegħu, in-nies bdew jafdaw aktar fil-qawwa u l-ħiliet tagħhom stess milli fil-providenza ta' Alla. Nimrod kien bħal manjet jiġbed segwaċi bil-viżjoni tiegħu ta' dinja fejn il-bniedem, mhux Alla, kien fiċ-ċentru ta' kollox. Issa, immaġina x-xena, wied fertili bejn ix-xmajjar Tigris u Ewfrat, l-istess reġjun fejn ħafna jemmnu li kien jinsab il-ġnien ta' Eden. Hawnhekk, f'din l-art għanja fl-istorja u s-simboliżmu, Nimrod jiddeċidi li jibni l-kapulafur tiegħu, it-Torri ta' Babel. Ma kienx biss kostruzzjoni sempliċi, iżda monument għal kobor uman, sfida miftuħa għas-Snewwiet. It-Torri ta' Babel, magħruf bħala żigurat, kien ħafna aktar minn struttura sempliċi impressjonanti. Iż-żigurati kienu kostruzzjonijiet maestużi tipiċi tal-antika Mesopotamja, reġjun fejn huwa maħsub li seħħet l-istorja ta' Babel. Immaġina serje ta' pjattaformi mirduma, kull waħda iżgħar minn dik ta' qabilha, toħloq forma piramidali b'ġnub wieqfa u quċċata ċatta. Dawn l-istrutturi setgħu jilħqu għoli impressjonanti, xi wħud jilħqu aktar minn 50 metru. Iż-żigurati kienu mibnija b'eluf ta' briks tat-tafal, ħafna drabi mħarġa fix-xemx għal durabilità akbar. Kull brikk kien pożizzjonat b'attenzjoni jifforma saffi sodi li jitilgħu lejn is-sema. F'ħafna każijiet, il-parti esterna kienet miksija briks minsuġa b'kuluri vibranti, blu profond, depji għajjat, abjad pur, toħloq spettaklu viżiv li żgur kien jaffaxxinaw lil dawk kollha li jaraw. Fil-każ tat-Torri ta' Babel, kull brikk mirdum ma kienx biss element strutturali, iżda dikjarazzjoni awdaċi, m'għandniex bżonn lil Alla. Nistgħu naslu sas-sema bidejna stess. Kien bħalli kieku kull biċċa tafal kienet imtabba bil-kburija u l-ambizzjoni ta' Nimrod u l-poplu tiegħu, manifestazzjoni fiżika ta' ribelljoni tagħhom kontra d-divin. Iż-żigurat kien, essenzjalment, simbolu tanġibli tax-xewqa umana li tilħaq is-saltna divina bil-mezzi proprji tagħhom. Fil-mentalità ta' dak iż-żmien, iktar ma tkun għolja l-istruttura, iktar tkun qrib id-dominju tal-Allat.
Għal Nimrod u s-segwaċi tiegħu, dan kien jirrappreżenta mhux biss approssimazzjoni, iżda tentattiv biex ikunu ugwali jew saħansitra jaqbżu l-divin. Fil-quċċata taż-żiggurat, probabbilment kien hemm tempju jew santwarju żgħir. F'dan l-ispazju sagru huwa maħsub li kien hemm osservatorju astronomiku. Iżda min jaħseb li kien biss biex jaduraw l-istilel jew jistudjaw is-smewwiet ikun żbaljat. Fil-fatt, dan l-osservatorju kien għodda ta' poter. Meta jistudjaw il-movimenti ċelesti, is-saċerdoti u l-mexxejja bħal Nimrod kienu jemnu li setgħu jbassru l-futur u jifhmu r-rieda tal-Allat. Dan tahom poter immens fuq in-nies komuni. Immaġina l-impatt li kien ikollu fuq in-nies meta Nimrod, mill-għoli tat-torri tiegħu, jħabbar tbassir ibbażat fuq il-movimenti tal-istilel. Barra minn hekk, l-osservatorju kien iservi biex jesprimi l-poter u l-kobor ta' Nimrod b'mod ħafna konkret. Meta kmess tismewwiet bil-kostruzzjoni tiegħu u josserva l-istilel minn punt tantoli, Nimrod kien essenzjalment qed jiddikjara d-dominju tiegħu mhux biss fuq l-art, imma wkoll fuq is-smewwiet. Huwa importanti li wieħed jinnota li fil-Mesopotamja antika, iż-żigurati kienu meqjusa bħala antara ċal-ġenna, mod kif jaqdu d-dinja terrena mad-divin. Madankollu, fil-kuntest tat-Torri ta' Babel, din il-konnessjoni ma kienitx admir jew is-sottomissjoni lejn Alla, iżda tentattiv biex jisirqu post Alla. Kull tarġa tat-taraġġ li kien jitla' max-xifer taż-żiggurat, kull pjattaforma li kienet titla' lejn is-sema, kienet pass fil-vjaġġ tal-umanità biex tkun daqs id-divin. Kien bħal Nimrod u l-poplu tiegħu qed jgħidu, m'għandniex bżonn nistennew lil Alla jinżel għandna. Aħna stess nitilgħu għandu u nieħdu postna fost l-istilel. B'hekk, it-Torri ta' Babel, bil-kobor kollu arkitettoniku u s-simboliżmu spiritwali tiegħu, sar l-epitomu tal-arroganza umana. Kien struttura li kienet tgħajjad sfida lejn is-smewwiet, tentattiv awdaċi biex tinkiser il-barriera bejn il-mortali u d-divin, mhux permezz tal-umiltà u l-qima, iżda permezz tal-presunzjoni u l-burija. L-impatt tiegħu jinstema' madwar is-sekli. Il-belt ta' Babilonja, mibnija fl-istess post, saret simbolu tal-poter u r-ribelljoni kontra Alla matul l-istorja biblika. U t-terminu l-Babelġ beda jfisser konfużjoni u kaos f'ħafna lingwi. L-għaqda tagħhom kienet impressjonanti, in-nies kienu jaħdmu flimkien, jitkellmu lingwa waħda, ban komuni. Ejjew nibnu belt għalina, kienu jgħidu, u torri li l-quċċata tiegħu tilħaq is-smewwiet. B'hekk, nagħmlu isem magħruf għalina nfusna u ma nkunux mxerdin fuq wiċċ l-art. Tinnota l-ironija? Kienu jibżgħu mid-dispersjoni, imma propju dan kien ordna Alla wara d-dilluvju, li jinfirxu u jimmultiplikaw fuq l-art. Id-dikjarazzjoni divina jekk inħalluhom ikomplu, xejn ma jkun impossibbli għalihom, m'għandix tiġi interpretata bħala Alla beżan mill-kapaċità umana. Al kuntrarju, tirrivela l-fejn profond ta' Alla dwar il-potenzjal li hu stess poġġa fl-umanità. Maħluqa fi xbija u s-similarità ta' Alla, il-bnedmin għandhom kapaċità inkredibbli biex joħolqu, jinnovaw u jwettqu għemejjel kbar. Madankollu dan il-potenzjal, meta mmexxi mill-gburija u separat mill-gwida divina, isir perikolus. Ma kienitx il-possibilità ta' suċċess uman li kienet tinkwita lil Alla, imma l-konsegwenzi ta' suċċess miksub fir-ribelljoni kontrih. Jekk l-umanità, fl-istat ta' qburija u autoeżaltazzjoni tagħha, tkompli bla frif sa fejn tasal l-arroganza tagħha. Liema limiti oħra divini jkunu sfidati? Il-frażi xejn ma jkun impossibbli għalihom tirreżona b'mod interessanti aktar tard fil-Bibja, meta l-Anġlu Gabriel jgħid lil Marija, għax għal Alla xejn mhu impossibbli f'Luqa 1:37. Dan il-kontrast jenfasizza verità profonda, il-poter u l-potenzjal veru tal-bniedem jinkisbu mhux fir-ribelljoni kontra Alla, imma fis-sottomissjoni lejh. Il-preokkupazzjoni ta' Alla ma kienx l-għoli fiżiku tat-torri. Wara kollox x'inhuma ftit metri ta' briks imqiegħda quddiem il-ħallieq tal-univers. It-teddida vera kienet l-għoli tal-gburija umana li kienet tila ħafna lil hinn mit-topp tal-torri. Din il-gburija kienet teddet li tawweġ kompletament ir-relazzjoni bejn il-ħallieq u l-ħlejqa billi tħalli l-ordni stabbilit minn Alla. Fil-Proverbji 16-18 naqraw, il-gburija tippreċedi l-qerda u l-arroganza tiġi qabel il-waqa. Din il-għerf issib illustrazzjoni perfetta fl-istorja tat-Torri ta' Babel. Il-gburija tal-umanità kienet qed tibni mhux biss torri, imma kienet qed tipprepara x-xena għal waqa tagħha stess. Ir-reazzjoni ta' Alla, għalhekk, m'għandix tiġi meqjusa bħala pina żgħira jew għatta għall-għajra. Al kuntrarju, kienet intervent b'mod ħanin. Alla aġixxa b'mod sorprendenti u kreattiv. Huwa ma qeritx it-torri b'raċċ jew b'terremot. Minflok ħawwat il-lingwi tal-bennejja.
F'daqqa waħda, is-sit tal-kostruzzjoni sar kakofonija ta' ħsejjes li ma setgħux jinftehmu. Immaġina xena, xi wħud jitolbu briks u jirċievu l-ilma, oħrajn jagħtu istruzzjonijiet li ħadd ma jifhem. Il-konfużjoni kellha tkun kemm komika kif ukoll kaotika. Billi ħawwat il-lingwi u xerret il-poplu, Alla kien effettivament qed jipproteġi lill-umanità mill-konsegwenzi finali tal-gburija tagħha stess bla rażan. Kull grupp ħamija u parti mill-lingwa oriġinali jixteret tal-kantunieri differenti tad-dinja. L-azzjoni ta' Alla tiżvela verità profonda dwar in-natura umana u l-pjan divin. Alla ħalaq lill-bnedmin biex jgħixu fil-komunità, iva, imma wkoll biex jinxterdu madwar l-art, jikkultivawha u jieħdu ħsieba kif jidher fil-mandat oriġinali moti lil Adam u Eva fil-Ġenesi 1:28. Il-konċentrazzjoni tal-poter f'Babel, taħt il-mexxejja ta' Nimrod, kienet kontrastanti mal-pjan divin ta' diversità u espansjoni. Għalhekk, meta Alla ħares lejn it-torri ta' Babel, ura ħafna aktar minn struttura arkitettonika ambizzjuża. U wara l-qalb tal-umanità tiffoka l-bot mill-iskop oriġinali tagħha, fittex il-glorja proprja minflok il-glorja ta' Alla. L-intervent divin, għalhekk, ma kienx biss ġudizzju, iżda redirezzjoni tal-umanità lura għal pjan oriġinali ta' Alla. L-istorja ta' Nimrod u t-torri ta' Babel mhix biss kont tal-passat imbijat. Hija mera li tirrifletti l-ambizzjonijiet tagħna, il-biżgħat tagħna, u l-ġlieda eterna bejn it-tfittxija ta' appoġġ fih danna nfusna jew falla. Tistedinna nirrikonoxxu qed nibnu torrijiet għall glorja tagħna stess jew qed ngħixu skont il-pjan divin. Meta nagħlqu din il-vjaġġa permezz tal-Babel Antika, iġbed miegħek din ir-riflessjoni. Id-darba li jmiss li tiltaqa' ma' torrin f'ħajtek, kemm jekk ikun proġett ambizzjuż, fittxija għall-istatus jew xi ħaġa li teddet li tieħu post Alla, ifakkar fil-lezzjoni ta' Nimrod. Il-vera erf mhux fl-ilħaq ta' smewwid bil-forzi tagħna stess, imma fl-ħallik li Alla jtellana skont il-pjan perfett tiegħu. Din l-istorja antika tkompli titkellem magħna, tikkontesta l-preżunzjonijiet tagħna u tistedinna għal vjaġġ ta' għarfien, ta' fidi u ta' umiltà. Li nistgħu, b'mod differenti minn Nimrod, nażlu li nibnu ħajjitna fuq il-fundament solidu ta' tfittxija ta' appoġġ f'Alla, nafuh li l-pjanijiet tiegħu għalina huma akbar u aktar meraviljużi minn kwalunkwe torri li nistgħu nimmaġinaw. Jekk din il-vjaġġa permezz tal-Babel Antika missitlek qalbek u għollitlek il-kurzità, tista' xessej biex taqsam ir-riflessjonijiet tiegħek. Il-perspettiva unika tiegħek tista' tarmi dawl ġdid fuq din l-istorja eterna. Bit-tifkiriet tal-kelma ta' Alla, li din il-messaġġa tkompli tirrisona f'qalbek u moħħok, ispiranti ħajja ta' skop u sinifikat. Sa laqgħa tagħna li jmiss.